Michela, wow, x-vuċi sabiħa, kantunetta mill-isbaħ ma l-vuċi tijak ta' interpretazzjoni bellezza. Michela, l-appell tijak ekk għallum. Nobniġi inkanta kull sena, għalax inħoss illi vera nuru kemm aħna l-Maltin u l-Awċin qalb kbira, nafu li dawn in-nies għandhom bżonn għajnuna u l-għajnuna hija aħna. Malija fada la ħarf titħina abdu dak il-telefon, ċemplu, dal-waqt, vera dal-waqt, nimlew dawk il-kaxġ fil-ħija fl-imkien, nġabru kol f'daqqa, u nċemplu fada la ħarf titħin. Grazzi. Kemmi brava Michela, ja! Ma xaħġa tajt. Brava. Xaħġa grabli. Sammella ħajtik il-raġġiera, għax forsi tiġi daqsamba. Ejwa, tassew, nibżon iktar mir-raġġiera biex niġi daqsamba. Erba karti strazzju. Muċe, jena u Michela, naħdmu fl-imkien u koll kantanta bravissima parte sabiħa. Vera, vera. Vera. Imżejna kollox. Brava Michela, proset u grazzi. Proset, ħafna grazzi tal-li kont maħna, titkant oħra kifeda. Tix kanta wahda mal-fader, dak mela jriġib kitarra ta'. Dak għandu xi jagħmel palissa. Ijat mal-pledge. Grazie Michela, ċabċi pal-Michela. Grazie ħafna hi.